Ix-xogħlijiet fuq il-librerija tal-iskola primarja fil-Kulleġġ Marija Reġina tal-Mosta jinsabu fl-aħħar stadji. B'fondi mogħtija mill-Aġenzija Residenza Malta, l-iskola qed issaħħaħ l-ambjent tat-tagħlim bilan li tejjeb il-kwalità tal-għodod tal-litteriżmu li għandha. Il-proġett fil-librerija qed isir b'investiment ta' 25,000 euro u x-xogħlijiet jinkludu dekorazzjoni mill-ġdid tal-ħitan, installazzjoni ta' madum, pannelli ġodda bidwal LED u xkaffi tal-injam għal titli ġodda ta' kotba. Patrick De Celis, il-kap tal-Kulleġġ Marija Reġina, spjega kif din il-librerija se titgawda minn aktar minn 300 student ta' bejn 8 snin u l-10 snin. Hawnhekk fil-iskola tal-Mosta fejn il-librerija li kellha bżonn dawra tajba issa nqalat mill-qiegħ u sar l-ambjent isbaħ, saqaf ġdid, art ġdida u anke ħatinbidel l-amara u l-kotba biex it-tfal ikunu iktar għal-qalbhom ġewwa din il-librerija jaqraw iżjed l-iskop tagħna u jaqraw iżjed biex bekk ikollna edukazzjoni ħafna aħjar. Il-kap eżekuttiv ta' Residenza Malta qal li dan il-proġett jixed il-valuri wara r-raġuni għaliex twaqfet l-Aġenzija għaliex it-tħul ġenerat mill-programmi ta' residenza qed gawdi minnu l-komunità. Proġett iffinanzjat mill-programm ta' Residenza b'Investiment. Dan huwa mod tanġibbli kif dawn il-programmi qed iħallu ġid fil-komunità Maltija. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat qal li l-infiq fuq l-edukazzjoni huwa wieħed mill-aqwa investimenti li jista' jagħmel il-Gvern u li jħalli riżultati f'diversi oqsma ta' żvilupp soċjali. Naħdmu biex nattiraw l-investiment biex imbagħad dak l-investiment ninvestuh lura fil-komunità fl-edukazzjoni ta' wliedna biex ikollhom din il-librerija ferm iktar attrezzata, ferm iktar moderna biex inkomplu ngħinuhom fl-istudju tagħhom.